Nsemmilkom, il-Return Night. Return Night fuq il-podcast tal-Malta Premier. Buzu Premier semmewa, ma nilabx. Dak kien hemm wieħed Buzu Premier jilab, hija. Carmen, ma jien ma nilabx. Però insegwi l-futbol, għam żmien tajt, però tal-aħħar forsi fl-iktar kampjonat li kulħadd jgħegel fuq, issa nitkellem dwaru. L-aħħar parti rajthom kollha fuq it-television. U għoġbuni, għal-kem mażilt l-aħjar naħseb jien, però issa niddiskutuhom. Aħna hawnhekk mhux se nitkellmu dwar il-partiti li ntlabu dil-ġimgħa, hemm programmi oħra. Programmi fuq it-televiżjoni, fuq kull stazzjon, u dak jiddiskutu huma. Ikunu qegħdin hemm u jiddiskutu kienx penalty ma kienx, però aħna ħanitkellmu dwar il-logħba ġenerali, dwar il-Premier League in ġenerali f'dak kollu li sar. Madwar u nitkellmu dak li hu. U fil-fatt miegħi għandi għall-ewwel wieħed u għall-bniedem li talabni li u flimkien ma' Sandro Mikallef u t-tim u biex naċċettax nagħmel dal-podcast. U ħsib ftit mhux ħafna ta' niddiskutu, niltaqgħu, morna ħadna kafè u ltqajna. U aċċettajt. Basta ngħid dak li nħoss u ħadd ma jindaħalli x'ngħid. Basta ngħid il-verità u fejn nisbalja niskuża ruħi. Dejjem kont u dejjem sa nibqa'. Però mhux se noqgħod imbajjad u nilaq lil ħadd. Tajjeb, ħafna min-nies mijiet ħanejt għalissa kitbuli u qaluli melejja buż għandna bżonn wieħed bħalek. U vera, għax kultant insegwi l-futbol Malti fuq stazzjonijiet oħra, fuq gazzetti ma tantx online, għax gazzetti ma naqrax illum, ma online nara ħafna. U tinduna li għaw ħafna li jisom jiddejqu jikkritikaw, jew inkella jikkritikaw coach barrani ma coach Malti nilaquh. Jille, jekk coach tajjeb, jekk ħażin, jekk żbalja, x'anke tajjeb jiżbalja. U miegħi għandi l-Lala Nabela, iċ-chairman tal-Yo Health Malta Premier. L-ewwel mistoqsija ħansaqsik hija faċli. X'inhi dil-Yo Health? Għax jiena saqsitni l-mara tiegħi, għalt Yo Health x'inhi, John? Qedtilha naħseb xi tip ta' yogurt għas-saħħa jien għall-health. Però inti tħak bija L-ewwel grazzi tal-qajt li sadina tagħna. Il-producers ġibdu lek naqsaqajk tafawlek nar ritratt tiżar tal-li inti ma naħseb din ċajta l-ewwel programm biss. Għall-ewwel programm. Qed jieħel Sandro. Naħseb kollha jinbejnietom, naħseb kollha bejnietom. ċabuni nixbaħ il-lan fi Monsinieri. Naqra ħjar minnu xorta. Mela, il-Yo Health ċini, il-Yo Health hija app tajjeb li bażikament iktar ma timxi titrekkjak minn fuq il-mobile u mbagħad tkun tista' ddawwar il-passi li tkun għamilt inti vouchers of gifts li tista' terbaħ. Ġifieri bażikament qegħdin fil-proċess l-sponsors tagħna li jibnu numru ta' sponsors għalihom u min jirreklama magħhom. Aħna min-naħa tal-kampjonat ħankunu qed nirrebħu wkoll blalen, shirts firmati tat-timijiet, season tickets fuq l-app. Ovvjament wieħed iktar ma jimxi, iktar itella passi u iktar ma tella passi. Ma bdietx naħseb. Le, bdieti, ġifier tista' tiddownloadja l-app li għad m'hemmx u ħajkun hemm fil-ġranet li ġejjin huwa r-rigali, ġifier ir-rigali għal Malta għadhom mhumiex available ma ħajkunu available fil-ġranet li ġejjin. Dawk l-importanti. Tagħmlux blalen ħafna? Għax jekk tagħmlu bħal tal-Ingilterra li kull gowl jaħdulu jagħmlu ġobor sampatituh. Naslu għalija wkoll ta' Le, ma taqsmux sa. Le, naslu għalija. Pereżempju ta' Belbiki kara kieku bla ballun. Bla ballun kien jibgħu. Kien hemm oħrajn. Kien hemm oħrajn sbieħ, kien hemm oħrajn sbieħ. Le, ma bażikament hija app li tippromovi healthy lifestyle, ġifieri u ovvjament ikkombaċ tajjeb ħafna mal-futbol li hu sport fl-aħħar mill-aħħar. Proset, tajba, vera, interessanti għax ma kont naf xini ta' tajjeb. Ħajkun hawn kampanji issa ovvjament min-naħa ta' Yo Health biex jippromovu l-app. Interessanti ħafna. Proset ħafna, li nixtieq ngħid hija li l-bidu ta' dan il-kampjonat beda b'żewġ żelqiet, mhux fir-riżultati. Għax fir-riżultati jien rajthom kollha li taw fuq it-television, naħseb riżultati kollha kienu ħadu l-punti minn kien ħaqqu. Jew jekk inqasmu punt kull wieħed pa' Belbiki naħseb ma kien ħaqqu ħadd minnhom li jkollu iżjed minn punt.
Imma inqalat pandemonju tal-belt fuq il-partitari u ħafna gergru anke għatnara il-kummenti tal-plejers u anka rajtu bajnejja u anka kienem minħari tratti tal-pitch. Jek seħlu pitch jew warqa tal-patata tal-kem jiena li jinġej minn pajis minn Rabat fejn hemm ħafna bdiewa li liqi tal-patata ikunu iktar smooth naħseb milli kien il-pitch ta' għali. U fil-fatt gergru ħafna l-plejers u naħseb li ma jistax ikun. Tgħid li għax Malta wisħana, raħa ġdid ma tagħmel sħana, għax il-pitch tal-ħibs impeccabli kien, mhux l-istess ħana, mhux l-istess ħaxix. Jew hemm naħa u naħa tas-sawt ħaxix kun aħjar. Nixtieqek twiġibni dwar il-pitch u anke dwar il-partita tal-belt għax anke rbeħ kont il-Għawdex, il-tqajt ma' anzjani Beltin, igergru li mussew bil-biljet għalli nxtrajtu 6 € 30 għax traħme online tħallas 30 cents iżjed. Ticket cost. Ticket cost. Ġiviri, għednirek għalli. Għalli mbat immur, għalli jena għandit 80 sena, ma daħħalnix għalli fulab, għalli brort id-dawra mal-millenju kien malu, mbat ġaw għallu li u daħluni, għalli mussew din, għalli għasħaq immorru. Mela, nibdew fuq il-pitch. L-ewenet il-pitch huwa responsabilta tal-assoċjazzjoni, ġifiri aħna bħala kampjonat manna xejx naqsmu mal-pitch, manna xejx naqsmu mal-bars, ma kif jitħaddem it-turnstiles. Ovvjament, dak huwa. Mintom ma tħallsux. Aħna nħallsu il-kirja tal-pitch, jien jekk nikri d-dar, jitjiri l-esta, mux jitjiri bla madu. Ekku. Sfortunatament, irdu nirrealizzaw li f'dan il-pajis kull manna ground sal-ħaxix huma 2 u Għawdex. Ġifieri ma tantx hemm fejn id-dur. Biex inwieġbek fuq il-pitch, aħna kif bdiet il-ġimgħa, kif konna ħana avviċinaw il-weekend, tlabna l-MFA konferma li l-pitch huwa tajjeb għall-lob, saru xi testijiet u l-MFA konfermat li l-pitch kien tajjeb għall-lob. Illum ħadna d-deċiżjoni wara dak il-weekend li ovvjament ma nistgħux nilagħbu iktar fuq dak il-pitch sakemm ma jitranġax u ovvjament tħassarna l-lob u qed nitfawhom b'koordinazzjoni mal-klabs fit-Tony Bezzina Stadium, ġifieri il-weekend li ġej mhux ħajintlab lob ta' għali. X'ġara fuq fil-pitch jien ma nafx ngħidlek, ġifieri jien m'iniex tekniku u m'għandix l-informazzjoni biex ngħidlek x'ġara eżattament fuq il-pitch. Ovvjament jiddispjaċina li kellna nibdew kampjonat fuq il-pitch kif kien. Nisperaw li għall-logħba tal-Valletta mal-Ħamrun li fil-31 ta' Awwissu l-pitch ikun aħjar, ġifieri nisperaw li jkun aħjar. Issa, fuq il-kwistjoni tal-Beltin u tal-Valletta. Jien ma rxnot nippunta swaba, ovvjament ħanajt l-affarijiet kif waslu għandi u r-reazzjoni tagħna x'kienet. Mela, jien ġejt informat li xi 5 minuti wara li bdiet il-logħba kienu daħlu mal-919 support, ġifieri 919. Bażikament, is-sajt 9500. Is-sistema bdiet turi li sold out. Okay, ġifieri minħabba calibration li hemm li jinkludu n-number ta' season tickets li ġara huwa li sakemm aħna kkuntattjajna lill-MFA. Ovvjament ħadu 10 minuti jew kwarta biex ikunu jistgħu jagħmlu aġġustament manwali biex iżidu n-numru ta' supporters li jistgħu jidħlu. Għax aħna bdejna nindunaw li s-sajd ma kienx mimlija, ġifieri jekk tħares lejn is-sajd anke kif bdiet il-logħba fuq television tinduna li top right, ġifieri fuq il-lemin ta' fuq kien hemm ħafna postijiet li avojta. Allora ma kienx jagħmel sens li ħaniftħu wara l-asta kif kien pjanat aħna mal-pulizija biex ovvjament ikonna mbagħad parti mis-sajd għadha mhux mimlija. Ġifieri li għamilna kuntattjajna l-MFA. L-MFA fetħu aktar capacity. Tajjeb daħħalna 200 sakemm spiċċat il-partita, is-sajd xorta ma ntmelitx. Ġifieri kien hemm mal-1300 spettatur. X'għamilna? Ġifieri in-nies li kienu hemmhekk għadnilhom li ħankun qed niftħu l-capacity biex jistennew, jista' jkun li hemm oħrajn li telqu. Jien ta' dan l-inkonvenjent tort ta' minnu ġifieri mhux ħanoqgħod inwaħħal f'ħadd. Niskuża ruħna għax ma nistgħux. Intom jirrajt l-istqarrija tagħkom tal-għodu. Il-bieraħ. U intom ħadtu tort.
Aħna apoloġi. Niskużaw ruħna. Aħna niskużaw ruħna imma. Niskużaw ruħna kun tortijak. Ma jien naħseb f'dan il-pajjiż rridu nkunu maturi biżejjed li għall-inqas jekk mela aħna rridu l-ground mimli, ġifieri m'hemmx naħdmu għatih biex kemm jista' jkun ikonna l-ground mimli. Jiena jiddispjaċini meta jitla supporter u ma jistax jidħol meta hemm mhux nofs il-ground, 3/4 tal-ground void. Ġifieri. Dik ir-ridikola, ma ddaħħalniex għax mimli u tara l-ground void. Ekku. Biss però laqas is-sajd kollha ma kienet mimlija tal-belt u aħna għalhekk għadna li fallet is-sistema, ġifieri dak kien il-punt. Ma din mhux l-istess sistema tas-sena l-oħra. Kienet l-istess sistema tas-sena l-oħra bid-differenza li s-sena l-oħra jekk kienet tiġri within seconds l-MFA kienu jaqbdu jiftuha. Id-darba kellna noqogħdu nċemplulhom, kien hemm miscommunication fil-bidu sakemm qabdu aġġustaw, ovvjament il-partitari kellhom jibqgħu barra. M'għaliex għajna l-istess jien niftakar. 25-30 sen ilu. Dejjem bil-problemi, dejjem l-MFA b'xi skuża, dejjem kien president, dejjem hekk nafu min. U dejjem nitfgħu xi skuża fuq xi ħadd, dejjem iridu waħlu f'xi ħadd. U meta d-difett allura qiegħed la dejjem baqa' l-istess, int id-difett. Tajjeb ngħid jien, għax ngħiduha kif inhi. Allura fid-dinja kollha taf li għandek logħba bħal dik, il-beltin dejjem jimlew il-ground, il-bikri kara meta jilagħbu mal-belt dejjem jimlew il-ground, m'intix tistenna sa jkun hemmhekk. Għaliex? Ma kienx taf għalfejn għax l-MFA, ħanejlek din u ħallik. L-MFA jidħlu 2000-3000 kif qiegħda s-sistema llum. U jidħol biss wieħed ħajjieħdu l-istess somma minn għandkom mill-Premier League. Allora ma jinteressomx kemm jimlew. Kif għatlek, il-sajt tal-belt qatt li ġifieri la fil-bidu u laqas fl-aħħar kienet hemm il-postijiet. U allura ma kienx kwistjoni li ma pjanajniex, għax aħna konna lesti li xin jintela is-sajd, ovvjament in-nies ħaj jmorru wara l-asta, ġifieri any spillovers konna nftehim mal-pulizija li jmorru wara l-asta. Nerġa' ngħidlek ma rridx noqgħod inwaħħal f'ħadd u f'xejn li ħanajtu ħaġa waħda biss, mhux ħaderġa' ssir. Ġifieri dak huwa żgur. Tlabna lill-MFA biex ikonna admin rights ukoll ta' sistema ħalli jekk jiġi xi ħaġa jekk aħna nkunu nistgħu naġġustaw fuq il-post, l-MFA qablu magħna, ġifieri ma jistax ikun li aħna nħallu nies barra. Dik żgur huwa commitment tiegħi li episodji bħal daw qatt ma jerġgħu jiġu. Is-sistema għaliex għandha tieħu ħsiebu l-MFA? La intom qed tmexxu il-Premier League. Mela ħammur naqra fuq is-sistema. Mela aħna mhuwiex sigrit, ma tantx aħna kontenti bis-sistema, ġifieri il-mod kif jinxtara t-ticket, il-mod għal fatt li inti ticket illum il-ġurnata tista' titfgħu fuq app u l-mobile. Għadna rridu nipprintjaw it-ticket jew inkella tixxi tickets, ikollna ħafna episodji jinxtraw it-tickets u ma jaslux għand in-nies. Għandna ħafna episodji li n-nies imorru biex bihom ma jmurx għand ma jmurx għand ġifieri s-sistema ma tibgħathomx lin-nies. Ġifieri konna ħafna ma jmorrix it-tickets u ma jibgħatulna xi ma rċevejtx it-ticket. Ikunu sistemi false tal-ġisma. Għandna episodji fejn in-nies imorru biex jitlu bit-ticket, jiskenjaw it-ticket jew jiskenjahom l-isteward u ma jgħaddix. Ġifieri ma jgħaddix ikollu jgħidlu għaddi l-isteward laqas jaf dak it-ticket jekk hux tajjeb jew le, jekk hix l-ewwel darba li għadda jew le, u jżommu f'idejhom mbagħad irridu manualment. Ġifieri is-sistema kif inhi bl-equipment bil-hardware qed tfalli. Ġifieri dak huwa żgur. U aħna apparti li qed tfalli nemmnu li irridu mmorru għal xi ħaġa aktar moderna. Ġifieri issa jekk hux ma dan is-supplier jekk mhux ma oħrajn, irridu mmorru għal affarijiet moderni fejn inti sempliċement jista' jkollok ticket fuq il-mobile u jekk ma tix titla titrasferixxih lil xi ħadd. Ġifieri xi ħaġa daqshekk faċli qed ngħixu ġo era moderna u ġifieri naħseb is-sistemi tagħna irridu jkunu hekk. Ġo era moderna li qed tgħid huwa sew. Però aħna dal-pajjiż mhux fil-futbol u sports biss, però anka f'ħafna drabi f'affarijiet oħra, sew politiċi, sew affarijiet oħra ta' spettaklu. Dejjem ngħidu isma' jekk iridu nirranġaw hekk. Imma meta ħadd irranġa? Għax ħan irranġaw, maħniex kontenti, min suppost jirranġa? Mela, Mela, biex nispjega, biex tirranġa s-sistema, tirranġaw fil-grounds kollha ta' Malta. Tajjeb, ġifieri ħan irranġaw ta' taqal, irridu nirranġaw tal-ħibs, tas-sirens, għax l-MFA tuża ticketing system li hija waħda. Ġifieri inti tinsix li jekk għandek turnstile ta' għal, ma sax tagħmel ticketing system għal raħal ġdid u ticketing system differenti għal ta' għal, għax inti għandek post wieħed minn fejn jinbijaw il-biljetti. Ġifieri hija l-MFA fl-aħħar mill-aħħar li tiddeċiedi u naħseb li hemm irrieda li jinvestu. Tkellimtu magħhom? Jinvestu, inna nitkellmu għax aħna
Is-sistema inna minn mindu bdejna ngħidu smani, we have to improve. Ma nistgħux neqpaw turnstiles bil-ħadid, bir-rast, ġifieri tidħol issir kollok sadid, issir kollok sadid biex tidħol, jew inkella biex tiskanja tiket irtidu ma' xar sekondi jittama l-steward biex jaqbadlu l-barcode, ġifieri dawn huma affarijiet li issa ħadna wkoll. Ġiri anke f'supermarket dum jżegħu mbagħad jagħmlu. Menti meta jkollok rassa ta' nies, irridu jitlu ma sax toqgħod iddu ma' xar sekondi biex tiskenja u jidħol. Ġifieri kemm jista' jkun il-proċess irid jaġġel. Kien hemm ukoll kwistjonijiet oħra, pereżempju l-biljetti ta' tfal ta' taħt 12-il sena li aħna għandna skema biex dawn it-tfal jitlu b'xejn il-ground. L-iskema bħalissa kienet li titmur il-ġenitur mat-tifel biex iġġib il-biljett minn ġo ticket booth. Waslunna xi elementi li pereżempju jkun hemm nies li għandhom season ticket u xorta jridu għodu jikjuvjaw minħabba t-tifel u kien hemm dewmien. Ġifieri dak l-affarijiet ħan indirizzawhom mill-match day li jmiss biex niffaċilitaw. Di importanti. Kemm il-match day li jmiss. Biex l-affarijiet li stalina l-niffaċilitaw ħan niffaċilitawhom kollha. Ġifieri biex kemm jista' jkun noħolqu l-inqas inkonvenjent għal min jitla, għax aħna l-interess tagħna huwa li jkun hemm iktar nies il-ground. Ġifieri aħna fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu x'nagħmlu n-nies jagħmluna dak li aħna. Li interessanti għax bniedem jikkritika u jgerger, però interessanti huwa li qed twassal l-ilment tiegħek l-ilment il-poplu. Jiena b'dar podcast qed nipprova wassal dak li nisma' u dak li nara u naqra. U intom that teething trouble indunajtu bih. Smajtu, importanti mhux li tisma' that you listen. Ekku. Dik importanti. U li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tuħu deċiżjonijiet, ġifieri billi toqgħod tisma' mbagħad ma tagħmel xejn. Aħna kommessi li s-sitwazzjoni jekk pereżempju jagħta tickets tal-under 12 ħa niffaċilitaw biex dak li ikun aktar li ħfax li jidħol. Ġifieri ma rridx li xi ħadd li xahar season ticket joqgħod jistenna nofsija fil-kju. Ġifieri għandu jkun hemm modi kif it-ticket tat-tfal jasal għandu qabel. U ħansibu mod. Smajt il-ġurnalisti fil-partiti bħal Simon Farrugia u hekk anke wara l-logħba jieħdu gostu jgħidu li fil-logħba ta' Belt bil-Kirkara kien hemm 3000 ruħ. Għall-ewwel logħba tal-istaġun għall-futbol Malti hija folla tajba sabiħa. Però mbagħad jiena rajt il-partiti l-oħra kelli bżonn tromba fuq it-television biex forsi not 50 ruħ fil-partiti l-oħra. Per eżempju, tara Ħażabbar, tara Slima, Mosta, pajjiżi mimlijin tfal, mimlijin il-Mosta għandha nies mill-ikbar. Slima l-istess, Ħażabbar ukoll. Fejn huma Ż-Żabbarin, fejn huma l-Mostin, fejn huma Islimiżi qed jgħidu ħajġieldu għalik biex berba min nies bit-tim tirbaħ imma għaliex, imbagħad tara, eżempju, jien insegwi l-futbol barrani wkoll. Ħansemmi għas Italjan, l-Ingliżi, Crystal Palace. It-tmin tim ġo Londra, l-inqas tim suppost jem ġo Londra, jimlew, issa tarax li issa repożaw stazzi, imma biex repożaw stazzi għaddew 100 ta' snin, 20 ta' snin. Imma jimlewhom u jibqgħu jgħidu jibsu flokkijiet tagħhom. Għaliex jien għax ma nirbaħx il-lig m'għandix nimla u nifraħ pajjiżi. U mun jekk inħobb il-futbol. Ekku. Għaliex li? Din naħseb hija kwistjoni tal-kultura wkoll. Iva, demma da 3 timijiet bil-Kirkara, Ħamrun u Belt. Tajjeb, ili minn meta jien kelli 25 sena. Tajjeb, ilu naqra ta' ġifieri, ilu 40 sena kważi, mhuwiex 35 sena. Ma tiddirhomx. Tajjeb, imma daw it-tlieta kun jimlew il-ground ukoll ta'. Ekku, baqgħu l-istess. Ma nbidel xejn. Fejn hu l-iżvilupp? Ma nbidel xejn l-istess għadhom. Imbagħad nirkullikum morru l-Furjana jmorru kollha. Jaqgħu, naħa minnhom xorta jimlew ta' ma jimlewx bħal Belt Ħamrun. Tajjeb u bil-Kirkara jimlew kważi nofs ground. Le, hija kwistjoni naħseb jien ta' kultura, kwistjoni ta' following fl-aħħar mill-aħħar. Semmejt il-Żabbar jien nafax. Huwa l-ikbar pajjiż, Iva, imma jagħmlu ħafna xogħol bħala San Pawl Baħar. Bħala komitatu kollha x'nafa ġieli. Le mhux ma jagħmlux, mhux it-tort tal-kumitat. In-nies qed ngħid. Ekku, imma n-nies fl-aħħar mill-aħħar naħseb jiena ċertu clubs għandhom kultura li ovvjament
iktar jiġbduk biex tmur tarhom, dik il-verità, ġifieri għax għandhom ħafna iktar pika. Ġifieri dak il-klabs kollha li semmejt ftit għandhom pika, imma il-belt mal-Ħamrun Birkirkara mal-belt, il-Furjana mal-belt hemm il-pika. U dak li jiġbdek huwa l-pika aktar minn xejn. Ġifieri naħseb dik hija l-kwistjoni. Pereżempju jekk ikollok xi darba Premier il-Ħall-Qormi, żgur ħajtellgħu ħafna nies kontra l-Ħamrun. Għax hemm naqra pika, qed tifhem kieku Ħall-Qormi kellhom ġixtimiet ta' San George, ta' San Bastian, paċert li l-ground jimluħ. Imma hija kwistjoni. Dak parrokjaliżmu mbagħad. Dak għawdex jilagħbu hekk. Imma hija kwistjoni ta' pika, ġifieri jien dak li qed ngħid. U naħseb dak it-timiet forsi għandhom dak l-element nieqes li ġifieri ma tantx għandhom ma' min jimpikaw. Issa ma jfissirx li mbagħad m'għandhomx ir-relevanza tagħhom u l-importanza tagħhom. Le, ma jien ħanajdek għal. Intom Premier li qed toġbuni iwili nsegwikom is-sena l-oħra li qed tippruvaw toħolqu xi ħaġa ġdida li tqajmu. Tajjeb li tqajmu il-logħba f'Malta. Tajjeb qed jinnexxielkom bil-mod jridu ndiskutu naqeżiet wara, qed jinnexxielkom bil-mod. Però hawn xi ħaġa Malta li ma nistgħux nirbħu la donna jew temmel li nistgħu. Li naslu xi darba. Jien nemmen li bil-mod, ovvjament inti jekk aħna qed nippruvaw, ġifieri ħanibdew minn hemmhekk u mhux ħanaqtaw qalbna. Ġifieri dak huwa fatt. Is-sena l-oħra għalkemm ma kienx hemm Valletta u ngħid għalkemm ma kienx hemm Valletta b'rispett għax aħna il-Valletta nafu li kieku kienu hemmhekk kienu ħajżidu n-nies awtomatikament. Imma għalkemm ma kienx hemm Valletta, il-figuri li kellna aħna lejn l-aħħar tal-istaġun żdiedu. Ġifieri issa bil-kritika kollha li kien hemm fuq il-format, in-numri ma jista' jmerjhom ħadd. Tajjeb huma sagrosanti. Issa fl-aħħar mill-aħħar iktar ma noħolqu interess, iktar ma nippruvaw noħolqu rivalità, iktar xi kultant ma jkun hemm daw it-tip ta' piki u għax ħanitla ground u għax ħanieħu gost, għax il-feeling ta' ground irid tkun li ħanitla u ħanieħu gost. U aħna għalhekk qed nagħmlu daw il-half-time challenges, aħna fil-half-time jagħmlu l-competitions bejniethom il-ġixtimiet. Qed nagħmluhom biex anke nimlew il-half-time nagħmlu xi ħaġa li jisbaħ. Jien nemmen mal-mument aħna li konna stadium ġdid ikun modern, tajjeb, ikollu iżħar, servizzi anċillari miegħu li inti mhux ġast lajt tara l-logħba ma jekk trid tmur tuħu birra qabel, sajt mort ħadd birra jew plattaġin qabel u jkun viċin. Jew tagħmel restaurant. Il-mument li nagħmlu dak, żgur li l-esperjenza tas supporter f'Malta kemm jirrikorri supporter il-ground ħadd inbidel. Ġifieri aħna ma nistax nippretendu min-naħa tagħna li nagħmlu l-mirakli għax aħna jekk għandna taqali l-ground huwa cold, x'taqali huwa cold. Stenza din il-bot u dan ħafna affarijiet, ma nistgħux nippretendu mirakli. Il-mument nemmen li ħajkonna ground ġdid, naraw id-differenza kollha. Nibża li tlifna il-moment ekonomiku biex nagħmluh dan il-ground. Ġifieri jekk 10 snin ilu konna bnejna ground, 10 snin ilu ma kienx hawn daqshekk supermarkets, ma kienx hawn daqshekk shopping malls biex tagħmilha. Allura forsi l-vijabilità ekonomika biex nagħmlu dan il-proġett forsi ntilfet xi ftit. Jien nittama li fil-futur qarib ikonna ground ieħor għax għandna bżonn ground ieħor żgur. U l-Malta Premier League qed tiġbor numru ta' idejat. Imma hija xi ħaġa long term, ġifieri aħna l-ħolma tagħna dejjem kienet mill-ewwel li xi darba naslu li jkollna ground żgħar tagħna, ġifieri dik hija l-ħolma bejn il-klabs kollha. Ġifieri ma jkollkomx taqsmu mal-MFA qed tgħid? Eżatt, ikun tal-Malta Premier League, ġifieri ma jkunx jaqsam ma' taqali, jkun x'imkien. U l-MFA ma tindaħħax fihom? Le, għax imbagħad ikun tal-Malta Premier League. Ġifieri dan bħas super li jridu jagħmlu l-Italja u l-Ingilterra. Le, mhuwiex hekk, fuq ground qed nitkellmu. Ġifieri li jkollhom il-premises il-ground. Ma mhux ma jikmandawx il-li. Le. L-MFA dejjem ħajqa regolatur. L-MFA hija regolatur tal-logħba tal-futbol, ġifieri tista' twaqqafkom jekk trid, tista' jew le. Aħna għandna agreement ta' 5 snin. U ovvjament din hija t-tieni sena tagħna mal-5 sena nerġgħu nirnegozjaw u naraw kif nkunu morna u niddeċiedu nkomplux jew le. Kif taħdmu mal-MFA? Kif naħdmu għid il-verità? Ngħidlek il-verità. Ikun hemm għalek 3 snin biex tirranġa mbagħad tgħid. Ikolli ngħid dal-aħħar ġimgħat kienu ftit diffiċli, ġifieri kienu ftit diffiċli. Għax minn dis-sena aħna ħadna l-match operations, fidejna l-match operations huwa pereżempju l-stewards li jkollok il-venue directors, il-venue team ngħidulu aħna. U l-MFA
xi ġimgħatej qabel bdiet il-lig ddeċidew hija għażla tagħhom li ħarġu policy li min jaħdem mal-MFA ma jistax jaħdem mal-kampjonatu. Aħna ma derinniex li kienet deċiżjoni tajba, ġifieri aċċettajnija. Sfortunatament kien hemm nies li kienu validi ħafna li għax kienu jagħmlu part-time mal-MFA, kienu team managers ta' team jew kienu helpers mal-MFA, ma setgħux jiġu jaħdmu magħna. Allura tlifna numru ta' nies validi u spiċċajna f'pożizzjoni fejn kien jibda l-kampjonat ġimgħatej qabel u kellna nuqqas ta' staff, ġifieri mbagħad li għamilna recruitment, ġibna n-nies li stajna kuntenti ħafna bit-tim li għandna llum, ġifieri naħseb għamilna naqra miraklu żgħir bit-tim li għandna llum. Qegħdin fil-proċess li nitrenjaw ċertu nies bħal media officers, bħal venue directors biex inkabru l-pool tagħna, biss però ċertu azzjonijiet ma bdejniex nistennuhom. U ikolli ngħid li relazzjoni dal-aħħar ma tantx kienet tajba in ġenerali nikkooperaw ħafna flimkien, ġifieri fejn jidħol kalendarju fejn jidħol, imma jiġu momenti fejn meta mbagħad tibda tistaqsi kollox għal fejn id-deċiżjoni. Ma pereżempju Bjorn Vassallo wieħed jollilu kappell għal gazz li kellu biex aċċetta dis-sistema li l-MFA tagħti każ it-tim nazzjonali tagħha, it-teams nazzjonali tagħha li fihom ix-xogħol tagħha tiegħu u ċediet il-lig b'dan il-Premier League. U ġifieri tittammiraħ, però jidher li da bħal meta tmur tiffosterja tarbija għax ommhom missiera ma jistgħux irabbuha. U jtuwilek tiffosterjhom, però xi nifettilhom tieli lura. Jew, ma tistax issiferek ma nifferma li jien, hekk jiġi għax ipprovajt niffosterja jien. Tajjeb, ma tistax toħdar it-tratt jekk ma ntikx permess jien. Ġifieri dak it-tifla, dak it-tifel u mhux qed iħallihom tmexxihom kif titint. Ma nistax ngħidlek li hu hekk. Xi kultant jinħassek, ġifieri ma nistax ngħidlek mod ieħor hekk, imma in ġenerali għandna relazzjoni speċjalment ma' Matthew Paris li nippruvaw naslu f'kompromessi, ġifieri ġieli nagħmlu aħna affarijiet li jdejquhom huma aħna m'aħniex perfetti laqqas u nitkellmu u nippruvaw nirranġaw, ġieli jagħmlu huma affarijiet li jdejquna, ġieli jirranġawhom, ġieli ma jirranġawhomx. Ma da mhux għan wieħed Għan wieħed hekk, ma f'xi kultant tifhimni jitlu affarijiet oħra, ġifieri jiena pereżempju jkun hemm xi ħadd li għal affarijiet personali ma' nies oħra u dal-ħafna affarijiet, ġifieri anke minn nimpjegaw aħna, ġifieri aħna ma nimpjegawx nies li huma kontra l-MFA, aħna nimpjegaw nies li jridu jaħdmu. Sa fil-futbol m'hawnx xi fuħrijiet jaħdem, ġifieri jekk nimpjegaw il xi ħadd u da xi ħadd ikun miġġieled mal-MFA, mhux ma mpjegajniex għax miġġieled mal-MFA, impjegajnieh għax għalina tajjeb. Ġifieri imma xi kultant jista' jkun li jittieħdu li qed nippruvaw niġbdu t-tapit minn taħt xahar. Li mhux il-każ. Importanti jien hekk nemmen li tista' tikkritika u għandek dritt tikkritika anke kull ġurnalisti hawn. U anke lilkom, avolja intom qed turi biex niġi, però għandi dritt nikkritikakom għax jien nemmen li l-kritika twassal biex bniedem jirranġa s-sitwazzjoni. Jien narġa' ngħidha di kontetta u għadu fakkarili Daniel Bogdanovic, illum spiċċa. Meta ġie Malta dak jilab man-naxxar. U jiena niftakar kont fuq il-television u għajtu ridikolu minħabba d-dabla idejat. Killa bil-dik tal-Father Christmas niftakar bil-kappell man-naxxar u għed vera biex idaħħaq pulċinel bla bla bla. Dan ammirajtu mbagħad konstidintu fuq il-television u ġie. Meta rab tajjeb mbagħad wara xi xahar beda jirab tajjeb u dejjem iżid. U kien għalli, għettu jasibtak minn tiġġej u għetta fuq il-television. Għalli nġejt nħabba fik. Għalli biex nirringrazzjak. Għalli meta kritikajtni dakinhar bikkedni kellha ftit noqtlok. Għalli però qed tinteħ risposta fil-ground. Sar wieħed mill-aqwa players, lab fin-nazzjonal. U jiena spiċċajt fuq il-television live kontetlu Daniel niskuża ruħi kelli żball. U issa għadni kemm kont miegħu msiefa Scotland u għalli jindik li qed quddiem it-television kollu li tiskuża għax kellek żball, iktar rispettajtek. Għax hekk il-kritika tkun mhux għax tobodu bniedem, mhux għax għandi għalih, jgħid hekk tajjeb.
Però jekk m'intix taħdem tajjeb għandi dritt nikkritikak. Ekku. Jiena nemmen. U aħna dejjem noħorġu li tal-ħbiberija kulħadd, ġifieri aħna ma' kulħadd, ġifieri jekk hux mal-assoċjazzjoni, jekk hux mal-ġurnalisti, dejjem ħriġna li tal-ħbiberija qatt ma ddejjaqna niskużaw ruħna fejn żbaljajna u rridu naħdmu ma' kulħadd, ġifieri dak il-messaġġ li dejjem bagħatna lil kulħadd. Issa, jien ili ħafna snin ma niflaħiex il-banda. Il-banda. Fil-ground. Iddejjaqni immens. Mhux il-banda fil-festi, dik toġobni ħafna. Imma l-istess banda, kantalina, wieħed joffendi l-ieħor bl-istess kantalina. Arat nabar joġbuni. Nabar jagħmlu sabiħ. Ma il-banda vera tajjik, ikun hemm bandisti iktar minn ġieli. Tajjeb. Il-banda tajjik meta ma jkunx hemm atmosfera magħha. Ġifieri meta jkun hemm teams ikollhom atmosfera. Meta jkun hemm l-atmosfera magħha tuħu gost isbaħ, ġifieri u n-nies ikantaw. Imma bitnabar isbaħ. Aħna żgur m'għandniex intenzjoni nneħħu l-banet jew nneħħu tnaqi, dak huwa fidejn is-supporters, inħalluhom liberi kemm jista' jkun li jagħmlu affarijiet. Imma barra jkantaw sabiħ. Ekku, dawk huma ultras imma ġifieri x'ismaħna Malta. Malta n-nazzjonal ma għamlix l-ultras. Kiet għamlet ħossu kol Ekku. Imma ħallu fidej support, ġifieri aħna żgur mhux ħankun dawk in-nies li ħanajdu smani ġibx banda u hekk. Jiddeċidu l-klabs fl-aħħar mill-aħħar u supporters. Ma sibx ħajpaxxuni ta' mhux ħajpaxxu. Mhux ħajpaxxu żgur. Naf president ieħor li jrid ineħħi l-banda, ġifieri. Mhux ħanajdlek mill għax. Ħalli nixtiednu ħanibdew ngħidu. Ngħidlek wara l-podcast. U irrid iddaħħal speaker imma. Irrid iddaħħal speaker mifluħ. Sabiħ ikun hemm pereżempju għamiltu il-DJ. Ekku. Jagħmel sens sabiħ, għandek ħafna żgħażagħ ħatirba'. Il-DJ. Llum anke kbir, id-daq tad-DJs illum ma tibda taqbel. U l-intenzjoni tagħna wkoll hija li nippruvaw mhux ħanajt li nagħmlu light show qabel tibda l-logħba, ġifieri dik hija waħda mit-to-do listana dis-sena biex nippruvaw kemm jista' jkun inqajmu naqra aktar u nagħmlu l-prodott. Tajjeb. Il-kampjonat, niftakar kif spiċċa l-aħħar wieħed, kull fejn xejn fit-triq. L-ewwel jgħiduli fil-vojt forsi biex jilaqgħuni. Bus, meta kien hemm tajjeb hemm kampjonat fażul, suppost il-Furjana ħaduh, kellha tim ħamrun, rebħu tilfu 11 il-logħba, 4 drojiet u rebħu lik imkien fid-dinja. Vera, tkom raġun. Mbagħad jgħidu li attendenzi iktar. Għamlu żjed flus. Mela ma tkomx xaġu. Għax żiedu l-attendenza, mela xi ħaġa tajba marret. Daħlu żjed flus, xi ħaġa tajba marret. Rebħu il-ħamrun. Jien bħal kulħadd qed ma daw tilfuħdax il-logħba daw ġifieri ċedew l-ewwel rawn kemm għaddew imbagħad urew is-saħħa tagħhom fl-aħħar fażi. Ma nafx, minti tgħidilhom ilagħbu ħażin, ma naħsibx. Kont fil-kumitat jien u l-ebda coach jew l-ebda kumitat m'għidhom ilagħbu ħażin. Tajjeb, ikun hemm xi jkun hemm minn taħt, però ma jkunux il-kumitati u laqas is-supporters, ikun hemm grupp forsi jew bniedem l-ewwel hemm. Il-fatt huwa il-ħamrun vera fl-aħħar rebħuh meta qatt mistenni. Vera jekk tot kollox anke kif rajt jien il-futbol kif segwejtu fuq it-television ma monx hemm. Nemmen li l-Furjana kellhom ikunu champions, hekk nemmen jien. Però llum il-ħamrun urew hemm għadhom fl-Ewropa. Xi ħaġa tajba kellhom mela. Tajjeb llum bidlu ħafna players, tarġa'. Llum bidluhom kollha u għadhom għaddejjin. Forsi jalla jgħaddu. X'taħseb? Ma qalu lek xejja kampjonat fażulla xaqtuha, żaqtuha, għamiltu. Ħafna Smajta ħafna. Ħafna. U jiena kull fejn immurni wkoll jew noħroġ mal-mara jew bit-tfal, kulħadd iwaqqafni u jgħidli. Imma hija parti mill-bidla, ġifieri kull bidla iġġib inċertezza. Illum il-ġurnata u ħafna nqas kritika milli kien hemm l-ewwel darba, kienu jgħidu li l-ewwel round ta' telagħbu għal xejn. Wara l-ultimate illum kif ramaw fl-ewwel round u wara kemm xi ħadd. Dik stennejt. U wara jekk hemm xi ħadd li ma ramax ħalli jistenna t-tieni round. Il-ġimgħa ex kantajt qed tista' kulħadd ixhiedi. Illum biex tidħol fl-Ewropa tiġi mal-ewwel ġiex postijiet jew fl-ewwel fażi jew fit-tieni fażi. Ġifieri daqshekk il-kompetizzjoni żdiedet issa. X'inhu l-għan għalfejn inbidel il-format? L-għan għalfejn inbidel il-format huwa biex kemm jista' jkun joqsu l-comfort zones. Il-comfort zones huma
postijiet fil-klassifika inti telab għal xejn. Nisa xejn. Jew nisa biex inċedi. Li kien hemm numru tajjeb minnhom. Ġifieri dik kienet ir-raġuni prinċipali. Il-bdil fil-format għax ħafna. Imma l-aħħar sitta jarawhom. Għax l-aħħar sitta jarawhom ta' wkoll in-nies. Ġifieri jkun hemm interess bejn minn ġej l-aħħar tnejn. Bejn minn ġej l-aħħar tnejn, ikun hemm following tajjeb ukoll. Il-diskussjoni biex jinbidel il-format beda ħafna aktar qabel minn mindu tħalt jien. Ġifieri jien xi tħalt sibt id-diskussjoni. Nista' nsaqsik mistoqsija. Ta' min kienet l-idea? Ta' Joseph Muscat? Le, kienet tal-klabs li kien hemm Ma xi ħadd ħareġ b'dil-idea. kien hemm deċiżjoni. Wieħed għaqada żgur. Le, kien hemm deċiżjoni dak iż-żmien ma kontx involut jiena, ma kien hemm deċiżjoni fuq tliet affarijiet li jaqgħu 4 timiet fl-ewwel sena li jiżdiedu n-numru tal-barranin u li jinbidel il-format. Ovvjament, qalu l-klabs dak iż-żmien isma' jew kien hemm xi klabs li ma rridux li jinbidel il-format imma rridu l-oħrajn, kien hemm xi klabs li rridu jinbidel il-format u ma rridux l-oħrajn, għal kompromess kien isma' jew nagħmlu kollox jew ma nagħmlu xejn. U dawk l-ewwel tnejn kienu saru, ġifieri kienu waqgħu 4 timiet u kien żdied barrani, u mbagħad bdew il-proċess biex jinbidel il-format. U l-bdil tal-format biex jintlab playoff kien isma' nirdu nagħmlu playoff għal min ħajrbaħ il-lig, ma rridux playoff għal min ħajġi tielet jew raba'. U beda l-proċess biex nidentifikaw sistema li ovvjament tbiddel il-format kif iddeċidew il-klabs. Ġifieri kien hemm vot favur li. Imma nsar il-vot. Xi ħadd ħariġa l-idea. Li jinbidel. Le, mhux problema, issa ħanajdlek minn ħariġa. U mbagħad kien hemm proposta li ma ġietx aċċettata, kien hemm proposta oħra li bażikament ġiet aċċettata, imma kellna morru għand il-UEFA għal diskussjoni, ġifieri il-proposta kien li min jerbaħ min jiġi l-ewwel fl-opening phase u min jiġi l-ewwel fil-closing phase jilab decider bejnietu, ġifieri kien ġejt l-ewwel fl-ewwel fażi, ħatilab decider ma min ġi l-ewwel fit-tieni fażi. Dak kien ifisser li min ġi l-ewwel fl-ewwel fażi kien ħajkun daħal diġà fl-Ewropa. Għax inti jekk ħatiġi t-tieni tħall fl-Ewropa sikuru. L-UEFA kien dak iż-żmien għaltin nismani ma tistgħux tiggarantixxu post fl-Ewropa f'Diċembru. U allura kellna nitwikjaw il-format fis-sens li irid ikun hemm Final Four. Tajjeb ġifieri għamilna l-kompromess tagħna kien li jekk tim ħejġi darbtejn l-ewwel bħalma kważi ġew il-Furjana s-sena l-oħra, ġifieri il-Furjana kienu gowl il-bot jew rebħa l-bot mill-kampjonat għax kienu ħejġu darbtejn l-ewwel. F'dak il-każ jitterbaħ il-kampjonat. Jekk ma tiġix darbtejn l-ewwel, għandek possibilità kbira li ma terbaħx il-kampjonat dirett, ġoe m'għandekx ċans li terbaħ il-kampjonat dirett, imma titilab jew Final Four jew decider jekk ikunu l-istess ġiex timijiet. Issa min iddeċida fil-format kien hemm ħafna Deċida l-vot, imma ġitu l-idea. Kien hemm ħafna research fuq, ġifieri jiena kont ħriġt mudell, Dr. Muscat kien ħarġ mudell ieħor u naħseb għadna kollox flimkien, imma il-moħħ kien Dr. Muscat, ġifieri miżur mhux ħaniħu l-mertu jien ta' dan il-format, ġifieri kienu li ħarġ. Very close tiegħu, ġifieri kont. Fija fil-idea. Le, jien kien għalli x'taħseb għal-bidu konċettiku kif taħdem Madonna din dal-format, ġifieri ma stax. U mbagħad bdejna nispjegaw, bdejna nirfinaw kien hemm proposta oħra. U mbagħad ovvjament meta ġie rfinat morna biħant l-MFA, morna bih l-UEFA. U ġi aċċettati ġifieri mit-tnejn li huma l-MFA għandhom pożizzjoni li hija pubblika wkoll li ma kinux favur ta' dan il-format għax jippreferu lik tradizzjonali. Fuq il-kumment li għaddejt inti li tilfu 11 il-logħba, ir-regoli kien jafhom kulħadd, ġifieri kulħadd telaq bl-istess regoli. U dik hija l-aktar ħaġa importanti f'kompetizzjoni. Ġifieri llum ma ċandna kampjonat, ma ċandna lig minn ħajġib l-iktar punti. Għandna kompetizzjoni li kulħadd jaf x'inhuma regoli, kulħadd jaf x'irid jagħmel biex jirbaħ, issa min ħajamel dak l-affarijiet biex jirbaħ il-kampjonat. Dik huwa x'bitna ħafna tiegħek ir-regoli jafhom kulħadd. Jien niftakar sa nidħol f'ħaġa oħra f'politika meta kien hemm maġġoranza ta' siġġijiet, minoranza ta' siġġiet jew maġġoranza ta' voti, imbagħad għax ġiek imma ir-regoli kulħadd jaf liġi kienet hekk. Tifhem issa mbagħad irranġaw għal-ewwel hemm. Huwa importanti ħanajdlek il-bdil tal-format kien importanti. Issa jaf jiġi is-sena d-dieħla u l-klabs jgħidu smani aħna m'għandniex favur dat tip ta' format, irridu format ieħor. Ġifieri dak sta l-klabs huma li jiddeċiedu għax fl-aħħar mill-aħħar la kont jien la kien Dr. Muscat li ddeċieda l-informat. Kienu l-klabs. Kienu l-klabs li ddeċidew l-imtib ta' format.
ħajdaħlu. Mandom li l-ek il-doktor Muscat biex jippuntaw sabajom li minn għagġir. Problema, ħana jien nitfaw iċ-ċidejja, ġiviri mandiġ problemi. Sa' kemm nkun komdu bid-deċizjoni nitfaw iċ-ċidejja. Imma il-ħagġa li kont se nispjega hija din. Kull kompetizzjoni fl-Ewropa, se jekk Champions League, l-iktar kompetizzjoni fl-Ewropa li tagħmel flus, tajjeb, xorta bidlu il-group stages u dawru għadawra. Aħna fiċ-ċokontana għamilna modell li jaff. Għaw iħor bħalu naħseb. Hemm iħor bħalu. Eżatt, u hemm ovvjament il-lig ta' Franza li qed jikkonsidra wkoll Final Four, imma għalfejn għax illum ir-relevanza ekonomika hija importanti ħafna. Ġifieri llum ir-relevanza ekonomika li jkollok mudell li jkun sostenibbli huwa importanti ħafna. Jekk tagħmel kampjonat ħatoqgħod titlef il-flus mhux sostenibbli. Jiġifieri kemm ħaddum titlef il-flus, l-MFA kienet dejjem toħroġ il-flus, issa l-istorja nbidlet. Jekk ħanet il-flus aħna ħjoħorġuhom il-klabs. Issa l-klabs għaw klabs ovvjament jew kważi kollha li ovvjament il-budget tagħhom ikun il-pagi mhux ħajqogħdu joħorġu għat-telf tal-kampjonat. Ġifieri ħal intom il-Premier xtajtu parti mill-qlieħ li Challenge League. Dawk kienu flus ta' solidarjetà. Ġifieri dawk huma flus ta' solidarjetà li ġew mill-UEFA, il-UEFA ħarġet ċirkulari. Mela, kif kienet qabel is-sistema kienet li l-flus jitlu kollha l-MFA, tajjeb alla volja dawn huma flus tal-Premier kienu jitqasmu lill-klabs kollha ta' Malta, għax dawk kienu regoli ta' kizmin. Il-UEFA anka bl-insistenza tal-ICA, bl-insistenza tal-European Leagues u John Borch li nsellem l kien wieħed li tabir kil-kara l-Crasher kien wieħed li dejjem iġġieled biex dawn jiġru. Aħna għandna rappreżentata tajba ħafna fl-ICA, ġifieri Viktor Kassar huwa membru tal-Ħamrun. Kollha niftakarhom dak. Ekku, għadhom hemmhekk. Huma membru tal-ICA u ovvjament jirrappreżentawna tajjeb ħafna bħala kampjonat Malti. Il-UEFA bidlet ir-regoli, ġifieri qalet ismani dawn il-flus huma tal-kampjonat Premier. Il-kampjonat Premier jista' jqassam sa massimu ta' 15% lil diviżjoni inferjuri waħda. Ġifieri fil-Kastana hija Challenge League. Ġifieri aħna stajna nqasmu biss 15% lil Challenge League. Lil klabs tal-MHR 1 l-MHR 2 ma stajna ntuhom xejn bir-regoli tal-UEFA. U l-klabs iddeċidew li għas-sena l-oħra jqasmu 12.5% li kien l-ogħla ammont li qasmu il-Federations Ewropej. Ġifieri aħna konna l-ogħla li qassamna. Ġifieri ħadd ieħor ma ta' xejn, oħra u ta' ftit. Issa ovvjament il-qudiem irridu naraw jekk dawn il-fondi qatt m'hemmx deċiżjoni għax ikun hemm ħafna li jgħidu affarijiet differenti, qatt m'hemmx deċiżjoni jekk hux ħanibqgħu inqasmuhom dawn il-flows u r-raġuni hija waħda. Aħna diħlin fażi importanti ħafna l-kampjonat tagħna. Aħna rridu ndaħlu l-football video support pereżempju. Il-football video support ma nafux kemm ħadd iswina, ġifieri għadna fil-proċess. Flok il-VAR. Għadna ma nafux kemm ħadd iswina, ġifieri qegħdin fil-proċess li rridu. Għadha ma bdiex. Ovvjament, għadha ma bdietx, ġifieri l-antana huwa kemm jista' jkun tibda malajr, il-ħsieb tagħna huwa Novembru l-ġej, qegħdin fil-proċess li naraw l-offerti, imma dawn il-flows ħanoħduhom mill-Fond tas-Solidarjetà. Ġifieri aħna għadna maħniex. Ma bdejtux mill-bidwin din għaliex Novembru. Allo bittallu ma jiswewx. Le, għax kien hemm proċess li jrid isir, kien hemm proċess ta' evalwazzjoni, tajjeb fejn aħna tlabna l-offerti, tlabna lil FIFA l-permess biex inkunu nistgħu nużaw din it-tip ta' sistema u sakemm għadejna minn dak il-perjodu ma stajniex nibdew qabel. X'inhi din, eżatt? Le, din is-sistema hija li ovvjament hija tip ta' VAR ma intallimtili din. Ma tiċċekkjax is-sistema, ma tiċċekkjax il-logħba kollha, ġifieri tiċċekkja l-affarijiet li huma l-aktar importanti, ġifieri goal, offside, mistaken identity u ovvjament jekk ikun hemm penalty u referi ma jtieħx. Il-klabb jista' jitlob tru l-coach tiegħu li referi jara dik id-deċiżjoni fuq il-monitor. Ġifieri ma jkunx il-coach. Ħajkun il-coach li jitlob u ovvjament jekk ikun hemm penalty li ma natax pereżempju jista' jmur jara ir-referi u jdawwar id-deċiżjoni. Irridu nistabilixxu kemm ħajkollhom numru ta' appelli l-klabs, jekk inti jkollok raġun ħażommu dak, imma jekk ma jkollok raġun ħadd itilfu. Eżempju kollhom tnejn kull wieħed. Kollhom tnejn kull wieħed. Ġifieri jekk allura m'għandekx raġun, tliftu għandek ċans ieħor. Għandek ċans ieħor. Jekk titlifhom fl-ewwel ħarf ikollok penalty ċarli ma narax ir-referi tlifta. Tlifta. Ifhimni.
Ma tibda after all, ġiri kunu ċari u xorta jgħati, penalty barra minn Malta, ġivi, specialment l-Ingilterra, ktam l-Italja. Il-referizu kol għandhom ġob diffiċli ġifiri. Kont sa' semmi l-ektar referiz, kont qiegħed nara l-partiti u l-intervisti, specialment ta' Mario Muscat, tal-Mosta kontra Massa Xlok. Gerger ħafna fuq xi penalty li jemmel li kien penalty u ma natarux, u anke li l-gol ta' Massa Xlok it-tiet fiet u għażewġ metri offside. Naħseb raftit kbir, xek kien hemm ftit ċentimetri, jekk kien hemm. Jien fl-opinjoni tiegħi li rajt fuq it-television. Tajjeb mhux minn hemm. Jiena anka der wieħed ġdid id-darba Fort Official ħadd gost nara wiċċ żagħżugħ. Tajjeb. Tgħidli anke lilek misshom ġabu wiċċ żagħżugħa milli. Ġabuk. Hawnhekk ġabu żagħżugħ. Le, ma jiena li ma kinux ħżiena daqshekk ir-referees li rajt jien. Tajjeb tal-Gżira kien hemm xi kummenti però dik ma rajtix dik il-logħba. Gżira Hibs. Tajjeb qalu li weġġar goalkeeper u plejer u baqallu bħalli ħaddej. Dali qrajt. Tajjeb, fil-fatt, sekonda, rrid ngħidilkom li dan il-programm, dal-podcast, qed jiġi rekordjat ftit qabel joħroġ live. Allu, però, ħantukom numru 795-243-14 7952-4314. Dan huwa WhatsApp li tistgħu tibatu messaġġi u l-ġimgħa d-dieħla jiena ħanistaqsi, ħanitkellem dwarhom. Dak kollu li tiktbuna jew ittuna voice message li noħorġuh ukoll fuq il-podcast. Jiena nippreferi li tini ismek int minn int, għax jiena qed nidher bismi u jekk sa semmi plejer, jew referi, jew president, jew min qed imexxi, jew tal-MFA bismu, int għandek tagħti ismek. M'għandekx tibża, da mhux affarijiet ta' qorti, ta' ħabs jew ta' xi ħaġa, dana qed tikkritika għandek kull dritt. Tajjeb, mela 7952-4314, tistgħu tibdew minn issa anke fuq dak li tkellimna llum. Tibżax, niċċekkja dwarhom u iwiġibkom jiena dak li jgħiduli jekk ma jerġgħux jiġu hawnhekk. Mela, dik waħda fuq ir-referees. Dik naħseb li l-futbol is-sabiħtu huwa r-referees, l-iżbalji tar-referees, l-iżbalji tal-uman. Jiena għandi t-teams tiegħi li kolli għabtit naqtalhom rashom ir-referi, ġieli, ma it's part of the game. X'taħseb? Jien ma bħala policy. Minajrum ma jsirx lob. Mhux hekk u ma nikkummentax fuq l-iżbalji tagħhom, ġifieri. Kummenta jien. Filment, kummenta. Inti tista' jiena ma ħossniex komdu l-kumment. Però mhux xogħol jien llum hawnhekk. Ekku, u anke b'rispett tal-referees għax. U anke tal-istazzjonijiet Ekku, tal-programmi l-oħra, dak tagħhom. Tajjeb li jkun hemm il-kritika sakemm tkun ġusta, ġifieri jiena dejjem il-kritika lejn kulħadd lejna li jkun minn involut fl-aħħar mill-aħħar kull min qed jagħmel biċċa xogħol irid jiġi kritikat jekk jagħmel xi ħaġa ħażina dik hija l-verità. Jien naħseb li r-referees tagħna huma żvantaġġati għax ma għandhomx sistema bħal VAR jew sistema oħra li jistgħu jiċċekkjaw l-iżbalji tagħhom, ġifieri jieħdu deċiżjoni ta' malajr. Issa ġieli jieħdu deċiżjoni tajbin, ġieli forsi naqra inqas tajbin, imma l-punt huwa li huma żvantaġġati. Minn Novembru hemm nittamaw li nkunu nistgħu ndaħlu din is-sistema li ħatejn li jsiru inqas Għal dak huwa l-għandana li jsiru inqas żbalji. Issa ovvjament inħarsu l-qudiem għal dan, biss però naħseb in ġenerali, naħseb li għandna level tajjeb ta' referees, ġifieri ma naħsibx li għandna xi kriżi fir-refereeing. Importanti li jiġġedded il-pool, ġifieri naħseb dik hija ħaġa importanti. Ir-referees fidejkom? Le, referees huma fidejn l-MFA, ġifieri ikunu huma li appuntaw il-ċismu kienet hekk u nassigura ħatebqa hekk għax hija oġġeħ ta' ras kbira. Le, da żgur. Il-fattu li hemm bżonn, per eżempju, illum sirna nafu minn se jkun se jirrefjak. Ekku.
qabel ma kienx dafna biżament biex imbagħad xi ħadd jgħaddi minn hija nirrefja jew da jkun kuġinuk jew xuk xi ħadd jista' jitkellem aħmelijiet. Huma parti minn riformi li għamlu l-MFL huma affarijiet tajbin, ġifieri żgur kif semmejt inti qabel din il-bidla li għandna llum biex il-kampjonat jibdew jorganizzaw hekk laqgħa naħseb kien pass importanti u tajjeb minnaħa tal-President, nemmen li qed nagħmlu biċċa xogħol tajba biex inwasslu dan il-proġett il-qudiem. Kien hemm ħafna nassigurak li ħasbu li mal-ewwel pass li ħanamlu ħanaqgħu, kien hemm ħafna l-onna m'għandkomx ċans iġibu iktar flus, iktar sponsorships għax is-suq tagħna u li hu għax il-futbol hawnhekk mhux segwit. Ġifieri dak il-ħafna. Il-nista' ngħid u l-ikbar pjaċir li għandi huwa li dak kollu li wedna l-klabs aħna fl-ewwel sena tajniehulhom. Ġifieri aħna tnilhom ħa nimmultiplikaw id-dħul tagħna bit-800%, ġifieri ħanġibu 8 darbit iktar ta' dak li konna nġibu qabel u ġibnihom dak it-8 darbit iktar. Kif hemm intu hekk? Għax naħseb jiena ħdimna b'mod differenti, ġifieri aħna l-ewwel ħaġa li għamilt jien biex ġibna l-Jowheld ma kienx għamilt telefonata u ġi l-Jowheld, ġifieri l-Jowheld kena. Huma da barranin. Il-Jowheld huma barranin iva, huma parti mill-grupp ta' Vibet u ta' Fastex ukoll. X'inhuma? Li huma sponsors, li huma Armeni, huma mill-Armenja. Ġifieri morna iltqajna magħhom barra, bnejna relazzjoni tul din is-sena u ovvjament huma għandhom ċertu tip ta' proġetti li jalenjaw magħna, ġifieri they align with our goals. Ovvjament hemm numru ta' kontratti oħrajn li ġejjin li aħna rridu nkabru d-dħul tagħna, ġifieri il-mudell finanzjarju tagħna huwa li ħadd ma jtina l-flus. Aħna l-flus tagħna li nġibuhom kollha aħna minn sponsorships, aħna m'għandniex il-UEFA li tagħtina 10 miljuni biex inkun nistgħu. Il-UEFA mhux ilkom tagħti. Il-UEFA mhux tagħti. Ġifieri il-flus kollha li niġġeneraw dak kollu nagħmlu ġdid fl-istadium huwa flus li aħna mmorru nġibu bi-sponsorship. Klabs illum dak li jdaħlu tagħhom. Il-klabs illum dak li jdaħlu fis-sens ta' sponsorships għalihom huma tagħhom. Aħna mbagħad natulhom ammont ta' sponsorships milli ndaħlu aħna. Ġifieri aħna nagħmluhom budget fil-bidu tas-sena u cash flow fejn bażikament ngħidulhom isma' din is-sena ħajmiskom ammont. U s-sena l-oħra dak li wedna tajnihom. U dak huwa il-flus tal-entraturi kollha klabs jaħduhom? Il-flus tal-entraturi. Le, il-flus tal-entraturi għandkom teżorir, għandkom il-sistema kif tiġri huwa li l-flus tal-match operations jitnaqsu l-ispejjeż minnhom u li jifdal jaqsmuhom bejn il-klabs. Hemm allokazzjoni ta' 60% il min ikun qed jilgħab u 40% li jmur ġo pool ġenerali. Alan, inti għadek żagħżugħ, anyway. Però donnu hemm tim ta' kollu l-istess età. Hemm tim sħiħ. Kif fettillek tidħol fiha din bħala Alana vera? L-għet ma tħalġina daħluni, ġifieri nassigurak li ma kelli lebda. Ma daħħalt li. Eżatt, bħalma daħħalt lilek jien ma kelli lebda intenzjoni li kont nilgħab il-futbol kelli nieqaf biex nagħmel dan l-rwol. Ma jiddispjaċinix, ġifieri itini kedet kbar nassigurak. Imma sodisfazzjoni kbar, ġifieri meta nara nagħmlu affarijiet u meta nara ċertu players jiġu fuq ngħidulna proset. Itik sodisfazzjon kbir li inti qiegħed f'pożizzjoni li tista' ittejjeb l-affarijiet. Allura meta jiġru episodji bħal maġra tal-belt ninħaraq ħafna, ġifieri ma stax ngħidlek mod ieħor. Jien propju u dak li ma rridx jien rrid li iktar nies jiġu, rrid li ntejbu l-livell u waħda mill-ikbar affarijiet li rridu ndawru hija n-negattività, ġifieri aħna kull fejt mur negattivi dejjem. U aħna l-messaġġ tagħna propju l-oppost, ġifieri aħna rridu l-pożittività. Kemm intom bħala tim? Ma tantx aħna ġifieri qegħdin grupp. Nistgħu nsemmu. Grupp ta' għandna l-Luċċi. Hemm inti Joseph Muscat x'inhu? Joseph Muscat m'għandux jaqsam messaġġ mal-kapja huwa il-chairman tal-Malta Premier League. Il-Malta Premier League hija l-union tal-clubs. Aħna mbagħad qegħdin il-kampjonat Malta Limited hija l-organizzazzjoni li torganizza l-kampjonat. Jiena chairman ta' ġifieri aħna propju. Żewġ chairmans differenti. Eżatt, ma taħdmu jitfit. Naħdmu jitfit ma' kulħadd aħna ġifieri anke kemm jista' jkun mal-MFA, fadlek ġie naqblu ġieli le ma' Dr. Muscat dejjem naqblu ġieli ma qbilniex ukoll jiena ngħidlu fejn ma qbilx miegħu, ġifieri ma dejja xejn ma' Dr. Muscat huwa persuna anqas fil-konfront tiegħi li jisma' jekk jkolli raġuna jiġi miegħi xi kultant jikkonvinċini hu għax għandu ħabta jikkonvinċik mhux ħażin, imma huwa bniedem li jisma' jien għandi relazzjoni ta' xogħol
tajba ħafna. Xek, inti ma taħdimx mill-futbol, inti għandek kumpanija ta' auditors Ekku, ġiverina namel dan l-affarijiet jisu mux il-full-time job tiegħi. Mux il-full-time job. Miskin it-tifla xan. Miskin għal-mara u għandi ġiġ titfall. Ma jihdu paċenzja u kolbija. U kem jista jkun nifraw nħodom il-ground, ġifiri. Naħseb jien importanti tagħti eżempju, ġifiri, jekk ma nħux it-tfal tiegħi il-ground. Rridu l-iktar familji jiġu. Prodiġa qed jagħmlu l-sinjal li għadda l-ħin m'għandunajx li għaddi kważi. Mela, ibatu dak li tidu tgħid tisimgħu il-ġimgħa d-dieħda gergru fuqi anka fuqi, iktbu, tinkwetawx. Ħajdu l fuq l-mis probabli jew le. Sewdaw bajda l-bissa ħabba Sandrax mal-Juventus. Insomma, 7952-4314 WhatsApp jew voice message jew gbu messaġġ. Kif tridu tku fil-Facebook tiegħi u jibatu l-messaġġi jien ħsiebhom naqrok. Tibatu isimkom ħafna ħjam li jkunu anonimi. Tajjeb, nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzjak Alan. Pjaċir tiegħi u nawguralek jiena, ġifieri alla. Thank you ta' kollox, vera ħadd gost, ġajt tajtni ħajja, tajtni żożija ġdida. Chairman tal-Yo Health Malta Premier u dak kollha li segwejtuna il-lejla jien tajġob tisimgħuni il-ġimgħa d-dieħla fis-7 ta' filgħaxija, nhar Erba'.